Il-pakkett ta' miżuri li tħabbar it-tnejn fil-għaxija mill-Gvern huwa pakkett iffukat iżda mbiża li tkeċċew aktar ħaddiema. Dikjerazzjoni ċara li saret mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA li deskrivit il-pakkett ta' miżuri imħabbar mill-Gvern bħala wieħed li sejjen biex tiżdied l-attività ekonomika, iżda xorta jeżistu diversi punti ta' kontestazzjoni. F'kummenti ma' Net News, Joe Farrugia spjega li l-fatt li l-għajnuna supplementari se tinżel għal 600 euro dan jaf jissarraf f'aktar tkeċċijiet ta' ħaddiema. Apparti minn hekk l-MEA tinsisti fuq il-bżonn li r-roħs fil-kontijiet tad-dawl għandu jkun estiż għal residenzi kollha u li dan it-tnaqqis ta' 50% għandu jkun permanenti. Naħseb kien prematur li naqqas il-benefit cheery working benefit għal il-wage supplement għal numru ta' kumpaniji u li ħajġu trasferiti għal Annex B minn Annex A. U anke il-fatt li forsi l-utilities, il-roħs fil-utilities seta' GSTs ukoll għal households. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-SMEs Paul Abela fil-waqt li laqab b'mod pożittiv il-miżuri mħabbra mill-Gvern innota li hemm ħafna aspetti fejn stennew li jsir aktar fost oħrajn il-bżonn ta' aktar għajnuna għal ħlas tal-kirjiet kummerċjali. Ovvjament l-iktar ħaġa li aħna ma qbilniex hija s-sussidju tal-kera. Is-sussidju tal-kera fin-negozji kemm ta' Sliema u kemm il-Belt, il-kera hija waħda mill-fatturi tal-kost li għandhom il-ħwienet. U dak kull ma ta' 2500 il-Prim Ministru beda jgħid li huma 3 xhur u ma jien ngħiddaw għal 6 xhur. Li inti tagħti sussidju tal-2500 minn Marzu sa' Settembru kważi ngħid jiena insignifikanti. Paul Abela qal li dan huwa żmien diffiċli għal pajjiżna u triq l qudiem hija waħda twila. U sakemm wieħed jiġi għal li konna fadlilna ta' mhux ħaniġu għal li konna, ġifieri min qed jaħseb li ħaniġu bħalma konna li beda jgħid il-Prim Ministru da kulħadd ħaseb li l-bieraħ il-Prim Ministru ħajafa switch u da switch u mbagħad ma li jxalu issa qed tinawgura bħalma nawguraw il-bridge ta' ħalluqa ma li tixalu jibda jopera. Il-negozju mhux hekk. Il-negozju ħajju ħin, dawk relatati mat-turiżmu se jieħdu turit iktar. David Schwierer, President tal-Kamra tal-Kummerċ, jinsab sodisfatt li l-Gvern aċċetta u ħabbar miżuri li kienu proposti minnhom stess. Rat ukoll l-opportunità biex nibdew ninvestu fil-businesses biex ikunu iktar kreattivi u jkunu differenti minn kif konna qabel. Certain nifġu s-setturi li smajna bihom il-bieraħ palmu għal is-settur tad-digitalization u tal-allura l-fabriki l-ġodda, l-ispazji ġodda, Internet of Things u affarijiet bħal daw, kif ukoll fl-ekonomija ħadra. Naħseb dak huwa l-ewwel snippet li xtaqni naraw fejn dak li qed nagħmlu llum mhux biss jikkonġela li għandna, imma nibdew ikollna l-ewwel idea ta' fejn naħsbu li jistgħu jkun imorru. Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, qal li l-Gvern naqas miljien lill-ħaddiema u l-familji. Aħna urtati bil-fatt li l-ħaddiema li kienu mwedin li jieħdu 400 euro mingħand l-employers ma ħaduhomx u l-Gvern ma mhix tajjeb għal dawk l-employers li skużhom milli jħallsu dawn l-400 u qed ibatuhom il-ħaddiema. Ma konna qed nippretendu huma bħala union li l-istess għajnuna simili tingħata lil dawk il-familji li f'dawn il-perjodu tal-Covid kienu kulħadd id-dar, allura l-konsum tad-dawl u l-ilma kiber għall-familji tagħna iżda da ma rajna xejn minn. Intant minn analiżi li saret tal-miżuri imħabbra mill-Gvern ħareġ ċar li mhux kull ħanut se jgawdi minn roħs fil-kont tad-dawl. Negozji bħal ħwienet tal-merċa, l-ispiżeriji, il-ħwienet tad-deterġent u l-affarijiet tad-dar, ix-showrooms u stabilimenti li bjew l-appliances, il-furnara, il-ġelateriji, tat-takeaways, tal-pastizzi u supermarkets, kif ukoll stabilimenti tal-odda, il-kumpaniji tal-marketing, aġenziji fis-suq tal-proprjetà u uffiċini privati, kif ukoll iċ-ċentri kummerċjali li bjew apparat elettroniku, dawn kollha mhux se jgawdu mir-roħs fil-kont tal-elettriku.